Mhux sewwa li nċaħdu persuna minn trattament li jista' jagħmillu l-ġid. Hekk sostna iċ-Chairman tal-Awtorità tal-Mediċini, il-Professur Anthony Serracino Inglott, dwar id-deċiżjoni tal-Kabinett li f'pajjiżna tiddaħħal mediċina ġejja mill-kannabis. Serracino Inglott innota kif f'ċertu każi, bħal f'pazjenti bi sklerożi multipla jew f'ċertu tipi ta' kanċer, din tista' toffri diversi vantaġġi. Allura f'dan il-każ inti ġustifikat li tċaħħad dan l-użu? Fl-opinjoni tiegħi le. Spjegalna kif l-awtorità taħdem fuq 3 prinċipji: l-effikaċja, il-kwalità u s-sigurtà. Huwa qal li l-awtorità qed tagħmel enfasi lill-Parlament biex fis-suq Malti jidħlu biss prodotti li huma ta' good manufacturing practice. Il-bniedem responsabbli li rreleasja dik il-mediċina fis-suq ħar responsabilità li fiha skont kif hemm fuq il-label. Biex bekk kemm min joħodha pazjent ikun jaf kemm qed jieħu u kemm min qed jagħtiha ikun jaf kemm qed jagħti. Filwaqt li qal li l-prodott jista' jintuża taħt forom differenti, spjega kif it-tipjib fih innifsu jagħmel il-ħsara. Jekk wieħed jista' jevita t-tipjib u jmur għal mezzi oħra ta' kif jieħu l-marijuana, dan huwa żgur ta' vantaġġ. U allura aħna nażlu mezzi li l-inqas jistgħu jagħmlu ħsara. Il-liġi kif proposta tgħid li dawn il-mediċini jistgħu jingħataw mhux iżjed biss mill-konsulenti iżda minn kwalunkwe tabib, sitwazzjoni li diġà teżisti għal mediċini tal-kanċer. Sostna li bħal fil-każ tal-kanċer, it-tobba għandhom jaħdmu bil-għaqal. Jużaw id-diskrezzjoni tagħhom li jikteb din il-mediċina biss dak it-tabib li jħossu li huwa f'pożizzjoni u li għandu know-how kollu u li jista' jinterpreta anke forsi x'qalu l-ispeċjalisti qabel fija li dan il-pazjent ikollu bżonn din il-mediċina. Qal li la darba l-Parlament japprova din il-liġi, pajjiżna mistenni jibda jimporta dawn il-prodotti. Fil-każ li kif sostna l-Prim Ministru jikber l-interess li dawn il-mediċini jiġu immanifatturati f'Malta, Serracino Inglott sostna li l-awtorità għandha l-fakultà li tirregolarizza din il-pożizzjoni biex dan il-proċess isir taħt ċertu sigurtà f'pajjiżna.